Il-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela jiffirma l-ktieb tal-Kondoljanzi fid-Dar ċentrali brabta mal-mewt tal-eks Deputat Nazzjonalista Karl Gouder. Il-Ħamis waranofsinhar, il-Prim Ministru kien akkumpanjat minn Martu Lidja u membri mill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, fosthom id-Deputat Mexxej attwali Chris Fearne u Daniel Micallef, il-President Ramona Attard, il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid McKay u s-Segretarju tal-Eżekuttiv Catherine Fenech. Karl Gouder, li kien jokkupa l-kariga ta' Kap Uffiċjal tal-Operazzjonijiet tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista, ħalla din id-dinja fl-età ta' 45 sena nhar it-Tlieta li għadda. Id-delegazzjoni mill-Partit Laburista ġiet milquha mill-Kap Nazzjonalista Bernard Grek, il-Viċi Kap Nazzjonalista L-Ktieb u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Sadan it-tant tħabbar li l-aħħar tislima lil Karl Gouder se tingħata nhar is-Sibt li ġej fil-11 ta' filgħodu fil-Knisja ta' San Ġiljan minn fejn kien joriġina.